Ti iktar kmieni fil tal-programm inti dwer u naħseb taqbel miegħi li kull min huwa dwer għandu jġor responsabilta ta' emilu. Sfortunatament dak li ma semmix fil-biografija tiegħek hija li inti wkoll il-Ministru responsabbli għall-awtorità tal-ippjanar. U bħala dwer u bħala bniedem responsabbli nixtieq nistaqsik. Meta se tieħu azzjoni u tieħu responsabilta għall-aġir ta' ċertu membri fil-bordijiet tal-awtorità tal-ippjanar u tal-awtorità in ġenerali, il-pastażat li qed isiru hemmhekk minn ċertu personaġġi bħal pereżempju l-Perit Ellul illi tikteb il-policies rurali u tikteb il-policies tiġġudikhom istess u tmerjhom istess ukoll dejjem a favur l-iżviluppatur. Meta se tieħu responsabbilta għall-aġir tal-kap eżekuttiv jew ħambu tiġiġ illi ġiet ċensurat darbtej, darba mill-Ombudsman u saħansitra darba mill-qorti. Meta se tinbidel din is-sistema li l-awtorità tal-ippjanar dejjem taħdem sabiex tiffavorixxi l-iżviluppatur u qatt li resident. Xhieda ta' dan huwa l-luf ta' oġġezzjonijiet li jitlu għal ħafna proġetti fosthom il-proġett tad-DB li l-ewwel insejt wieġeb lill-kollega tiegħi dwaru, kien hemm rekord ta' oġġezzjonijiet kemm ir-residenti u kemm il-kunsilli lokali u baqa' dej kollox eżattament kif inhu. Kulħadd jirrombla bħal gaffa minn fuq dar ir-residenti u ċ-ċittadini. Inti bħala dwar responsabbli les biddilha din is-sistema. Grazzi. Rigward il-proġett partikolari li semmejt, jekk xejn juri kif altru milli għandna sistema li ma taħdimx imma għandna saltna ta' dritt b'saħħitha ħafna. Għandek awtorità, għandek tribunal, għandek qrati. U hemm proċess li għadu għaddej. Rigward il-kummenti l-oħra tiegħek, jiena il-Ministru illi smajt u rajt illi n-nies għandhom raġun, pereżempju kif politika tal-petrol stations, tal-fuel stations, kienet m'għandix dubju li miktuba b'intenzjoni tajba, imma kien hemm min qiegħed jabbużaha. Jiena tlabt sabiex dik tkun riveduta. U din il-ġimgħa stess jiena qatt kemm jiena ddiżappuntat illi waqt li aħna qegħdin naraw kif applikazzjoni għax hekk għandu jkunu ma naqbilx illi għandna nkunu preġudikati kontra applikazzjoni ta' applikant, però għandna ntuħ id-dritt kollu japplika skont il-policies illi hemm. Bħalma applikazzjoni. Għandhom dritt ukoll iċ-ċittadin ma qoġġ jitla l-qorti jħallas il-flejjes biex joġġezzjona. Permettu tagħmilix ċensura. Ejja Jiena kontra ċensura u grazzi tal-maskla li għamiltu. U grazzi tal-maskla li għamiltu. Bħalma rajna l-autorità tal-ippjanar tkun effiċenti u llum tapplika għandek deċiżjoni f'100 ġurnata, mhux aċċettabbli li jien bħala Ministru tlabt li jkunu riveduti il-politika tal-fuel stations u l-politika rurali u jiena sena u nofs wara għadni nistennija. Iva nikkonsultaw ma darba tnejn tlieta. Ħanibqgħu nikkonsultaw u esprimejt id-diżappunt tiegħi jumejn ilu f'konferenza nazzjonali, esprimejta bil-miktub mal-kap eżekuttiv u jiena se nkompli nara li dawk ikunu riveduti. Rigward il-membri jiena ma nistax naqbel mal-fatt illi noqogħdu nsemmu nies illi apparti li qed jersqu l-qudiem sabiex jagħtu servizz qegħdin hemmhekk għat-tajjeb u l-ħażin sabiex jiddeċidu. Jiena nirringrazzja lil kull min f'dan il-proċess daqstant delikat illi m'għandek ċans qatt tiġġiba żewġ ma' kulħadd illi dejjem huwa suġġett tal-kritika. Nirringrazzjahom tal-li servu. Il-punti jetaw, u naħseb li inti taqbel miegħi. Ma' Ministru, għax idu nieqfu. Il-punti jetaw, u naħseb li inti taqbel miegħi. Ewa nifuka fuq il-persuni. Il-persuni għandhom ikollhom policies ċari li japplikaw indaqs għal kulħadd, ċari kristall u mhux nippermettu illi skont il-burdati tan-nies kif intom tallegaw, jew skont kif taraħħa persuna waħda minn poplu sħiħ tiġi interpretata politika. Wej, jekk hemm xi ħaġa li tikkummenta l-aħħar kumment. U għalhekk huwa importanti. Li dawk il-policies iridu jkomplu bil-rispett kollu, Sur Ministru, meta joġġezzjonaw 7,000 ruħ ma naħsibx li inserta persuna waħda għandha burdata ħażina, burdata pjuttost ħażina. Flimkien ma ħadax il-Kunsill Lokali, inkludi il-Kunsill Lokali ta' U nixtieq nistaqsik ukoll għalfejn issa bdejna dil-moda ġdida anka bil-proġett ta' toroq ta' St. Andrews illi l-applikazzjonijiet u l-pjanijiet mhumiex aċċessibbli għal pubbliku. Assolutament xejn. Assolutament mhux veru. Jekk tippermettili nwieġbek tista' tmur fuq il-paġni ta' Facebook kif wieġbet Infrastructure Malta, aġenzija li twaffqet propju bħal ta' żmien sena u li ħadmet ħafna matul l-ewwel sena tagħha, kienet ippubblikat il-pjanti, ippubblikat sketch ta' kif
ser isiru l-interventi hemmhekk suġġett tal-applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar. In-nies illi għaddu minn St. Andrews filgħodu jafu illi hemmhekk għadhom iridu jistennew kwart 20 minuta. Jien dawk in-nies irid ngħinhom sabiex jaslu qabel fil-post tax-xogħol jew fejn hemm. Ħaniefu għal roba qasira. Ħaniefu għal ftit tal-ħin meta niġu lura nurukom ġara meta ħadna l-Ministru undercover bħala taxi driver ibqgħu hemmhekk.